L-għodwa tajba. Illum l-4 ta' Marzu, il-Knisja tagħti bidu għall-40 jum tar-Randan Imqaddes. Nilqakom għal din il-qudiesa tal-4 tal-Irmiet bir-rit ta' Tberik u tqejjid tal-Irmiet mill-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Imexxi l-Arċisqof Charles Scicluna bis-sem ta' diversi saċerdoti. Fuq talba tal-Papa Franġisku illum huwa wkoll jum ta' sawmu talba l-paċi, b'mod speċjali għal paċi fl-Ukrajna.
Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Nitolbu. Għatina mulej li nibdew bis-sawm imqaddes it-taħriġ għat-taqbida tagħna bħala dixxipli ta' Kristu. Ħalli nitwettqu bil-qawwa tar-rażan u nissiltu tajjeb kontra l-ispirti tal-ħażen. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġoel. Dan jgħid il-mulej: erġgħu duru lejja biqlubkom kollha, bis-sawm, bil-biki u bl-ilfiq. ċartu qlubkom u mhux ilbieskom, u erġgħu duru lejn il-mulej Alla tagħkom għax hu twajjeb u ħanin, tqil biex jinkorla u kollu tieba u jissobbieħ għal-ħażen. Min jaf jerġax jibdielu u jissobbieħ u jħalli barka u rajħ offerta tal-ikel u tax-xorb lill-mulej Alla tagħkom. Doqqu tromba f'Sion, ordnaw sawma, sejħu laqam qazza, iġbru l-poplu, qazzu l-ġema, għajtu xjuħ, iġbru trabi, it-tfal. Ħajoħroġ l-arus minn ġo kamartu u l-arusa mill-kmajra tagħha. Bejn il-portiku u bejn l-altar ħajjibku l-qassisin għaddejja tal-mulej u ħajjgħidu: ħenna l-poplu tiegħek mulej, u la tħallix il-wirt tiegħek jaqa' żebblieħ u jiġi fil-sien il-ġnus. L-għala għandu jingħad fost il-popli fejn hu Alla tagħkom. U l-mulej ġietu qejra għall-art tiegħu, għader il-poplu tiegħu. Il-kelma tal-mulej. O Alla, ħenna lina għax dnibna. O Alla, ħenna lina għax dnibna. Ikollok ħniena minni, o Alla, fit-tjubitek, fil-kobor tal-ħniena tiegħek ħassar ħtijieti, aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. O Alla, ħenna lina għax dnibna. Għax jien narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kontrik biss jiena dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. O Alla, ħenna lina għax dnibna. Oħloq fija qalb safja, o Alla, u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. O Alla, ħenna lina għax dnibna. Rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi-spirtu qalbini wettaqni. Iftaħ li xuftejja Sidi u fommi xandar it-tifħir tiegħek. O Alla, ħenna lina għax dnibna. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawla Apostlu lill-Korintin. Ħuti, aħna nagħmluha ta' ambaxxaturi ta' Kristu, bħalli kieku Alla stess qiegħed isejjaħ permezz tagħna. Nitolbu fuq li nitolbu f'ġieħ Kristu, ħallu lil Alla jħabbibkom miegħu. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub, Alla għamlu dnub għalina, sabiex aħna insiru fih ġustizzja ta' Alla. La darba qegħdin naħdmu flimkien ma' Alla, aħna mela inħeġġukom biex ma tirċevux il-grazzja tiegħu għal xejn. Għax hu jgħid: fi żmien it-tajjeb smajtek, f'jum is-salvazzjoni entek. Araw, issa hu iż-żmien tajjeb. Araw, issa hu jum is-salvazzjoni. Il-kelma tal-mulej.
la tpefsux qalbkom, iżda issimgħu leħen il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Qisu li l-emejjel tajjeb tagħkom ma tagħmluhx għal wiċċ in-nies biex tidhru qudiemhom, għax inkella ma jkollkomx ħlas mingħand missierkom li hu fis-smewwiet. Mela meta tagħmel karità, tmurx iddoqq it-trombi quddiemek kif jagħmlu dawk ta' wiġġ ieħor fis-sinagogi u fit-triqat biex in-nies tfaħħarhom. Tassew ngħidilkom li ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int, meta tagħmel karità, idek ix-xellugija m'għandix tkun taf x'inhi tagħmel il-leminija biex hekk il-karità tiegħek issir fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. U meta titolbu tkunux bħal dawk ta' wiġġ ieħor, għax dawk iħobbu joqogħdu jitolbu bil-wieqfa fis-sinagogi u f'salieb it-toroq biex jidhru quddiem in-nies. Tassew ngħidilkom li ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta titlob, idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa, għalaq il-bib warajk u itlob lil missierek li hu fil-moħħbi. U missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. Meta ssumu tqarsux wiċċkom bħalma jagħmlu dawk ta' wiġġ ieħor, għax dawn ikerħu wiċċhom biex quddiem in-nies jidhru li huma sajmin. Tassew ngħidilkom li ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta tkun sajjem, idlek xarek u waħsel wiċċek biex mhux quddiem in-nies tidher li tkun sajjem, imma quddiem missierek li hu fil-moħħbi. U missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. Il-kelma tal-mulej. Ed nibdew mixja speċjali ħafna l-mixja tar-Randan li twassalna għal ġimgħa mqazza li fiha nimmeditaw il-passjoni u l-mewt tal-mulej Ġesu u l-qawmin tiegħu mill-imwiet. Qegħdin ukoll nibdew l-aħħar xahar qabel iż-żjara tal-Quddusija tiegħu il-Papa fostna li jasal kalla jrid fit-2 ta' April illum it-2 ta' Marzu. Nitolbu ħafna l-min qed jieħu ħsieb l-organizzazzjoni f'dawn l-aħħar ġimgħat ta' ħidma. U da kollu qed jiġri wkoll f'kampanja elettorali li fiha l-poplu tagħna huwa mistieden biex jesprimi il-volontà demokratika tiegħu. Għalina wkoll huma ġimgħat speċjali ħafna għax aħna li għaddejna ħafna sekli taħt il-ħakma ta' xi ħadd barrani. Gburin ħafna bil-proċess demokratiku tagħna
U l-koll nafu kemm aħna kaniti għalih. Kultant iż-żejjed ngħid jien. Imma dallaġġ tal-poplu tagħna li jifhem jesprimi ruħu u għaġġ għad-demokrazija. U aħna llum qegħdin hawnhekk ukoll f'dan il-kuntest partikolari. Meta naraw ix-xena li taqsmilna qalbna ta' pajjiż li ħareġ minn sekli ta' ħakma dittatorjali li kienet jiffjorixxi bi sforzi kbar fi staġun ta' demokrazija u llum qiegħed taħt aggressjoni ta' vjolenza li ma bħala. Dan huwa jum ta' sawmu ta' swiet il-qalb fuq diversi livelli. Aħna minn dejjem konna preżenza dgħajfa għalkemm nistgħu nkunu wkoll ta' xewka kontra l-aggressuri li ppruvaw jaħkmu lilna. Nifmu xi tfisser tkun assedjat, ibbombardat, umiljat. U allura nistgħu meta niftakru ir-rakkonti ta' missirijietna nistgħu nifmu il-qsim il-qalb li ġġib l-aggressjoni ħarxa. Ġesu jitkellem dwar proċess li jibda fil-qalb ta' kull wieħed waħda minna. Ma jimpressjonax dak li jidher minn barra. La fil-karità li nagħmlu, la fit-talb li nitolbu, u lanqas fis-sawm. Mhux il-kwistjoni tal-kożmesi tal-faċċata ta' dak li jidher. Għaliex hu jitkellem dwar missierna li jara fil-moħbi għal 3 darbiet. Jirrepeti f'din is-silta mill-Vanġelu ta' San Mattew kap 6. Missierek, missierek, missierek li jara dak li hu moħbi irodloku. U l-proċess tal-paċi jrid jibda mill-qalb ta' kull wieħed waħda minna. Aħna faċli nikkritikaw, niddemonizzaw il-xulxin anke xi pajjiżi. Imma nistaqsu lil nfusna llum fil-bidu tar-Randan imqaddes. Il-qalb tiegħi hija kamp ta' battalja, ta' ħsibiet ta' kefrija, ta' vendetta, ta' għejra, ta' inġustizzja. Jew qed nissielet għax hija wkoll battalja qiebsa dik kontra l-istinti tiegħi, l-egoiżmu tiegħi biex il-qalb tiegħi tkun oasi ta' paċi, strument ta' maħfra, ta' rikonċiljazzjoni. Aħna winselmu lill-Ukrajina u nitolbu għal dan il-pajjiż enormi, enormi li jħaddar bil-qamħ qed jikber biex imbagħad imantni tant pajjiżi oħra. Nitolbu biex dan il-qamħ ikun jista' jikber u jsir ikel għad-dinja mhux jinħaraq bil-kefrija, bil-bombi li jġibu biss il-qerda. U meta nitkellmu bejnietna aħna faċli nitkellmu fuq il-gwerra l-bot minna. Imma l-gwerra l-bot minna trid ukoll issib risposta fostna li trid tkun risposta ta' solidarjetà u ta' rikonċiljazzjoni. Kliem ibes. Meta inti kontinwament ikkonfrontat minn xeni ta' ġenn u ta' kefrija diaboliċi. Kliem ibes. U forsi kliem ukoll dajjef. Bħalma jidher dajjef il-ġest tagħna llum. X'kambjament se jġib? U l-mistoqsija toħroġ ukoll minn fom diversi fejn hu Alla tagħkom.
Min se jipproteġi dak il-poplu grid, dawk il-miljuni ta' nies? Hija mistoqsija li ssib ir-risposta fil-qalb tagħna, fir-rieda tagħna. Imma wkoll fl-umiltà tagħna li nistqarru li forsi stajna nkunu kompliċi aħna ma' sistema inġusta fejn is-sinjur isir iżjed sinjur u l-fqir huwa disprezzat. Fejn is-sinjur ikollu l-aġevolazzjonijiet kollha tad-dinja u minħabba fuq il-bib għall-għajnuna nistaqsuh jekk għandux biżżejjed biex iħallas. Aħna rridu nibdlu wkoll il-qalb tagħna. U allura dawn iċ-ċirkostanzi jinterpellaw lil kull wieħed u waħda minna. Jiena nissellef il-kliem tal-Papa. F'dawn il-jiem konna xukjati għal il-Papa nhar il-ħadd li għadda waqt l-Angelus. Minħabba xi ħaġa traġika, il-gwerra. Bosta drabi tlabna biex ma tinqabadx din it-triq. U mhux se nedew nitolbu, anzi, nitolbu bil-ħerqa u b'aktar intensità lill-Alla. Għal daqstek inġeddet l-istedina biex kulħadd illum it-2 ta' Marzu l-4 ta' Rmiet tkun ġurnata ta' talb u sawm għal paċi fl-Ukrajina. Ġurnata biex inkunu qrib id-batijiet tal-poplu Ukren. Biex inħossuna l-koll aħwa u nitolbu bħeġġa kbira lill-Alla biex il-gwerra tintemm. Min jagħmel il-gwerra, min jipprovoka l-gwerra, ikun qed jinsa l-umanità. Ma jimpurtax min-nies, mill-ħajja konkreta tal-persuni. Imma qiegħed l-interessi tiegħu u tas-seta qabel kollox. Idur lejn il-loġika diabolika hekk qal il-Papa. Idur lejn il-loġika diabolika u perversa tal-armi. Loġika mill-aktar imbeda mir-rieda tal-Alla. U jinqata minn man-nies komuni li trid il-paċi u li f'kull konflitt tkun il-vera vittma li tħallas bġilda il-ġen tal-gwerra. Il-Papa jgħid qed niftakar fl-anzjani, f'dawk li f'dassijat qed ifittxu ken, l-ommijiet maħruba buliedhom magħhom. Dawn huma ħutna li hemm bżonn urġenti niftħulhom kuriduri umanitarji u li għandhom ikunu mill-qwajn. B'qalbna mċarta minħabba dak li qed jiġri fl-Ukrajina u l-Papa jgħid ma ninsewx il-gwerer fl-inħawi l-oħra tad-dinja li Yemen, is-Sirja, l-Etjopja. Intenni, jgħid il-Papa, ħajissiktu l-armi. Alla jieqaf mal-operaturi tal-paċi, mhux ma' min juża l-vjolenza. Għax min ħobb il-paċi, u hawnhekk il-Papa jikkwota l-Kostituzzjoni Taljana, jirrifjuta l-gwerra bħala strument ta' offiża għall-libertà tal-popli l-oħra u bħala mezz biex isolvi il-kontroversi internazzjonali. Gwerra mhijiex il-lingwaġġ biex insolvu l-konflitti. Ejjew nitolbu ħafna l-ewwel nettalina biex il-gwerer li hemm bejnietna, speċjalment bl-użu ta' kliem ibes għal xulxin, fi staġun partikolari li jiġi kważi kull 5 snin fuqna. Irrażnuh, forsi l-ikbar sawma din f'dan ir-randan. Irrażnu l-mod kif nitkellmu fuq xulxin. Poplu għandu dritt bħalma qalilna l-Eċċellenza tiegħu il-President fl-appelli għamel fil-bidu ta' din il-kampanja. Hemm bżonn ikun infurmat, hemm bżonn li l-wedi li jsirulu jkunu ta' vera.
Imma bżonn ukoll inkunu nuru rispettu ċiviltà kif niddibattu, kif nippreżentaw il-xulxin quddiem l-opinjoni pubblika. U jirbaħ min jirbaħ. Hemm bżonn nuru l-irġulija li nirrispettaw il-verdett tal-poplu biex il-poplu ikompli bil-ħajja tiegħu. Biex id-demokrazija li ġilidna tant għaliha tibqa' strument prezzjuż ta' min irid jaħdem għal ġid komuni, għal ġid ta' kulħadd. I would like to say a final word to our friends from the Ukraine. I can't speak your language, but there is one language, which is the language of brotherhood and love. We are with you, and we will do whatever it takes to support you. You are not alone. May God bless the Ukraine. May peace prevail. Ħuti eżis, bl-umiltà kollha nitolbu l-Alla l-Missier biex isawwab il-milja Ħuti eżiż bl-umiltà kollha nitolbu lill-Alla l-Missier biex isawwab il-milja tal-barka tiegħu fuq dan l-irmiet li sejrin inqedu fuq rasna b'xieda tandiema. O Alla, int ħella lina meta numiljaw ruħna quddiemek u bit-tpattija li nagħmlulek it-taffi l-kollha tiegħek għalina. Fil-ħina tiegħek isma' t-talb tagħna. Kuntu għajjebtana mulej u sawwab il-grazzja tal-barka tiegħek fuq dan l-irmiet li aħna għaddejja tiegħek fil-bidu ta' dan ir-randan sejrin inqedu fuq rasna. Biex wara li f'dawn il-ġranet qaddisa nkunu ħejjejna ruħna u saffejna mid-dnub jistoqilna naslu biex niċċelebraw sewwa il-misteru tal-għajt ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li għajxu jissaltan għal dejjem ta' dejjem.
Alla qed jagħtina dan iż-żmien qaddis għal darb'oħra biex induru leħ mill-ġdid fit-triq tal-fidwa. Nitolbu jagħtina l-għajnuna li għandna bżonn biex nerfgħu qlubna lejh u nimxu skont ir-rieda tiegħu. Missier, kun mal-Knisja hija u tħabbar lid-dinja il-bżonn tar-rażan u tal-ħniena. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, dawwa lill-mexxejja tad-dinja ħalli jgvernaw skont il-prinċipju tal-ġustizzja għal ġid ta' kulħadd. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, żomm idejk fuq dawk li huma mġarba bil-mart u bl-inkwiet, li persekwitati u r-refuġjati. Għatihom il-qawwa u l-qawwa biex iżommu sħiħ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Lord, our God, great and almighty, we, your sinful children, turn to you with humility in our hearts and bow our heads low before you. We beseech your loving kindness and abundant blessings upon the nation, the people of Ukraine, during these days of great danger to their safety and well-being. Our brothers and sisters, Lord, are once again threatened by aggressors who see them only as simple obstacles blocking the path to the complete domination of the precious land and resources of the country of Ukraine. Strengthen the people as they face the great danger, turning to you in immeasurably deep faith, trust, and love they have placed in you all their lives. Send your heavenly legions, O Lord, commanded by the patron of Kiev, Archangel Michael, to crush the desires of the aggressor, whose desires is to eradicate our people. Grant unity of mind, heart, and soul, O Lord, to all leaders in public service with those they serve. Unite them all into one great Christian family, so that together, as brothers and sisters, they may glorify your majestic name, God in the Holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, now and ever, and unto the ages and ages. Amen. U Alla li qatt ma tieqaf tiġbidna lejk bimħabba kbira, kun magħna matul dan iż-żmien tar-randan. U żommna fidili lejn il-wedjiet tal-magħmudija tagħna bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Solennità kbira mulej sejrin nofrulek is-sagrifiċċju fil-bidu tar-Randan. Nitolbuk li blemil tandiema u mħabba inrażnu fina l-ġibdiet ħżina u nitnatfu minn dnubietna. Ħalli nitħejjew kif jixraq biex niċċelebraw il-passjoni ta' Kristu ibnek li għajxu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna intrażżan fina drawwiet ħżiena. Terfaħna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawwiet tajba u tnaddfinna u troddinna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu sidna. Bihi faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalik nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġerat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex nagħduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Alessandro li qed jikkonċelebra miegħi, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna
li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Arkanġlu San Mikiel, patrun tal-Ukrajina, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna palma naħfru lil minnu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu li nagħtihak il-paċi fis-żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu laqda li jintrid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infeha.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Għamel mulej l-sagrament li rċivejna, ikun ta' għajnuna lina biex istam tagħna jkun joġbok u jiswilna għal fejqan ta' ruħna bi Kristu Sidna. Il-Caritas Malta, f'kollaborazzjoni mal-Caritas Internazzjonali qed tagħmel appell biex jinġabru fondi biex ngħinu il-poplu Ukren. Id-dioċeżi wkoll se inawgura flimkien mal-Kummissjoni Immigrantes illum proġett ta' familji li joffru biex jilqgħu għall-esperjenza ta' ftit xhur xi wħud mill-migranti fosthom, inkluż dawk li jkunu ġej mill-Ukrajna jekk ikun hemm. Aħna bħala komunità nisranija għandna d-dover b'mod speċjali dan ir-Randan li nuru solidarjetana konkreta. Jina nixtieq nirringrazzja minn issa lill-Istat tal-urna kollha li qed jagħti l dawħutna u nimpenjaw ruħna li naħdmu flimkien biex nagħtu messaġġ ta' solidarjetà konkreta. Il-mulej magħkom. Ikun imbirek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċ ta' Kristu.
Wasanna fit-tmiem il-quddisa tal-lum f'Ras ir-Randan li matula tlabna l-paċi fid-dinja mod speċjali fil-vant tal-Ewropa. Flimkien nitolbu mulej, ejna, atina l-paċi, allimna l-paċi, mexxina fit-triq tal-paċi. Iftaħ għajnejna u qalbna u atina l-kuraġġ ngħidu għatt aktar gwerra. Bil-gwerra kollox jintilef. Nissel f'qalbna l-kuraġġ biex nieħdu azzjonijiet konkreti li jwasslu għall-paċi. Amen. Grazzi tal-lillum inaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb.